Ir-rotunda tal-Mosta taffaxxina lil eluf li jżuruha, fosthom lil Felix Boħaġar li għalkemm mhux Mosti għadda l-aħħar xhur jaħdem fuq mudell ta' din il-Knisja. Mudell li juri kif Boħaġar fela kull dettall biex seta' jimplementa fil-mudell li issa sab postu armat fil-ħin għall-festa ta' Santa Marija. Meta ltqajna miegħu spjegalna kif il-mudell hu magħmul minn 26 biċċa tal-ġebel u nħadmet kollha bl-idejn. Ħdimta fuq biċċa xirik, dik il-verfax m'għandix fiex naħdem jiena, l-għodda kollox, dik hija handmade, ġifieri, kollox bl-idejn. Dik ma ntuża xejn ħlif id-drill biss tad-dawl. Qed tifhimni? U bija kollox mazza, formaturi, sriera. Boħaġar ilu jaħdem xogħol bil-ġebel għal dawn l-aħħar 4 snin u mħeġġeġ minn dawk ta' madwaru ma waqafx jirfina bil-għan li jagħmel ġieħ lil dik li llum tissejjaħ Bażilika. Dawra tal-kopla għandek dak id-disin li dak ħadli ħafna żmien bih, ġifieri. Id-disin eżatt bħal tal-Knisja tal-Mosta. Dak ikkalkulat li ħadli fuq 3 ijiem biex għamiltu lilu biss dak id-disin tiegħu. Fid-dar flimkien ma' Boħaġar iltqajna ma' Mikael, tfajjel li fit-tmiem il-ġimgħa jew matul il-vakanzi jkun qed itieħ daqqatit biex l-imħabba għal dak li hu Malti f'dan il-każ il-kultura, it-tradizzjoni u anke il-ġebla Maltija jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Felix jallimni kif nisbaħ u għallimni wkoll kif għandek ta' brox l-affarijiet bis-sandpaper. Naħseb li konser tajjeb u jiena ħadd gost ħafna ngħinu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.